Seġġimat wara l-ewwel każ ta' coronavirus f'Malta, sal-lum għandna 412 każ. L-aktar infettati huma l-irġiel 236, imbagħad 174 mara. Sa issa f'Malta mietu 3 persuni kkawża tal-coronavirus. Sal-lum fid-dinja kienu infettati aktar minn 2,220,000 persuna. L-aktar 3 pajjiżi b'każijiet ta' coronavirus sal-lum l-Istati Uniti jibqa' l-ewwel b'aktar minn 680,000 każ, imbagħad hemm Spanja bi kważi 188,000, imbagħad hemm l-Italja bi kważi 172,000. Fejn jidħlu imwiet imbagħad l-Istati Uniti jibqa' l-ewwel b'aktar minn 35,000, l-Italja fit-tieni post b'aktar minn 22,000 u Spanja bi kważi 20,000 mewt. Il-Ġermanja huwa l-aħjar wieħed mill-aħjar pajjiż li qed jiġġieled din il-ġlieda. Waqt li għandhom aktar minn 138,000 każ ta' coronavirus, imbagħad għandhom biss 4,000 mewt. Li meta tqabbilhom għal kull miljun persuna jiġu 49 persuna. B'kuntrast għal Spanja li għal kull miljun imbagħad għandhom 413 il-mewt. San Marino li huwa pajjiż popolazzjoni daqsa u dex għandhom l-ar sitwazzjoni possibbli. Sa issa għandhom 426 każ u mietu 38 persuna hemmhekk. L-aktar pajjiżi fid-dinja li sejrin tajjeb huma l-Ġermanja, semmejniehom New Zealand, l-Iżlanda, hemm ukoll in-Norveġja, l-Finlandja, d-Danimarka. Ħaġa waħda komuni, għandhom il-mexxej li hija mara. Hemmhekk imbagħad ngħaddu għal madwar id-dinja u anke f'Malta l-maġġor parti ta' dawk li huma infettati huma irġiel. U l-irġiel qed imutu aktar minn nisa wkoll. 8 minn kull 10 li qed imutu għandhom aktar minn 60 sena. 3 minn kull 4 imbagħad qed imutu għandhom xi tip ta' kundizzjoni jew oħra. Malta bħalissa jibqa' wieħed mill-aktar pajjiżi li qed jagħmel swabs, testijiet għal popolazzjoni madwar id-dinja. Sa issa għamel aktar minn 21,164